Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed timplementa teknoloġija bil-għan li twaqqaf u taqbad lil min qed jisraq l-ilma fil-waqt li tidentifika l-ħela. Il-Korporazzjoni spjegat kif dan il-programm teknoloġiku kien implementat f'żewġ żoni speċifiċi f'Malta u Għawdex sabiex jiġi ttestjat. Dwar dan huwa news tkellem mal-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Richard Bilocca, hekk kif spjega kif taħdem din is-sistema teknoloġika. Issa għandna sistema fejn jitwaħħlu tip ta' data loggers avvanzati fuq network u da billi jkun qed janalizza l-process fuq in-network u kif daw jinbidlu u s-sistema tkun taf x'ikun mistenni suppost, din tinduna fejn jew qed jinsteraq l-ilma jew ikun hemm ħsarat. Bilocca spjega wkoll kif dan il-programm diġà beda jħalli l-frott hekk kif ġie identifikat każ ta' serq tal-ilma. Pruvajnija fuq żewġ żoni żgħar, waħda f'Għawdex u waħda f'Malta, u f'post partikolari f'Għawdex badna persuna li kienet qed tisraq 33% tal-ilma li kienet imur ġo dan ir-Raħal. Ġifieri dan huwa serq kbir illi sejjer jiġi indirizzat. Mistoqsi dwar il-pass li jmiss għall-Korporazzjoni, is-Sur Bilocca spjega kif għaddejja ħidma intensiva sabiex din is-sistema tiġi implementata madwar Malta u Għawdex kollu. Bħala korporazzjoni issa ħankunu qegħdin nimplementaw din is-sistema madwar Malta u Għawdex kollu fix-xhur li ġejjin biex aħna niżguraw illi l-ilma ma jinħelix. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.